Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Ir-rata ta' obeżità f'pajjiżi żviluppati u f'dawk li għadhom qed jiżviluppaw kibret b'4 darbiet mis-sena 1975 u b'5 darbiet fit-tfal u l-adolescenti. Nhar l-4 ta' Marzu jiġi ċċelebrat il-Jum Dinji tal-Obeżità fejn ħafna drabi jintefa' dawlu jinxteret għarfien dwar kif in-nies jistgħu jħadnu piż tajjeb għall-benesseri tagħhom. Fl-iskola primarja tar-Rabat rappreżentanti mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol enfasizzaw l-importanza tal-isport f'ħajjet it-tfal. Preżenti kien hemm Alan Camilleri li huwa atleta u referi li qasam l-esperjenza personali tiegħu mal-obeżità. Jiena fi żmien l-iskola kont persuna obeża, ma kontx nipprattika l-ebda sport. Irrealizzajt li nixtieq nagħmel xi ħaġa għalija, bdejt il-karriera ta' referi tal-futbol, bdejt ukoll nagħmel il-maratoni tal-ġiri u llum il-ġurnata nipprattika l-isport kuljum. Camilleri sostna li l-isport mhux biss jgħin fiżikament, iżda anki mentalment. Dawn ir-rappreżentanti kienu fost 3 klassijiet tal-Year 4 li qed jipparteċipaw fil-proġett pilota Fun Fit 5. Dan il-proġett qed jistudja 45 student minn 3 iskejjel differenti li qed jagħmlu attività fiżika 3 kwarti kuljum. L-eżerċizzju fiżiku huwa importanti ħafna għat-tfal u anke meta t-temp ikun ħażin jirnexxielna nagħmlu xi ħaġa fil-klassi. L-istudju se jiġi mistħarreġ minn riċerkaturi fl-MCAST.